It-toroq Biswit Is-Santwarju Ta Pinu dawk ta' Triq Birbuba u Triq ta' Sdieri fl-Għarb ġew irranġati u ngħataw it-tarmak b'investiment ta' 370,000 euro. Dawn iż-żewġ toroq huma parti minn kulanna ta' toroq li l-Ministeru għal għawdex qiegħed ikompli jirranġa b'investiment bla preċedent madwar il-gżira u ċija. Wara li nbidlula s-servizzi Triq Birbuba ġiet irranġata u ngħatat it-tarmak. Min-naħa l-oħra Triq ta' Sdieri tħamlet sal-blat imbena walking culvert tas-servizzi tad-dawl u reġa' ġie mgħoddi s-servizz tad-drenaġġ u tal-ilma. Barra minn hekk inbnew mill-ġdid il-ħitan tal-ġnub tat-triq. F'kumment il-Ministru għal għawdex Klint Kamilleri għal kif issa rridu naraw li b'mod perjodiku isiru manutenzjonijiet fuq toroq bħal dawn biex bekk ma jispiċċawx. It-toroq isir manutenzjoni fuqhom mod perjodiku sabiex propju ma narawx issa li dawn ix-xogħlijiet li diġà qegħdin isiru jispiċċaw tul is-snin għal daqstant inħarsu l-qudiem għal aktar ħidma infrastrutturali anke fid-dawl tal-budget tal-2022 fejn propju qed jalloka xi anqas minn 27 miljun għal proġetti kapitali li propju 11 miljun minnhom huma iddedikati wkoll għall infrastruttura mod partikolari it-toroq.